Ftit jiem qabel mal-mexxejja tal-gvernijiet Ewropej jiddiskutu l-budget il-ġdid tal-Unjoni Ewropea li jinkorpora snin bejn l-2021 u l-2027, il-membri tal-Kumitat tal-Parlament dwar il-budgets sejħu lill-ġurnalisti fil-Parlament Ewropew ta' Strasburgu biex jispjegaw il-ħidma li qed jagħmel il-Parlament f'dan is-settur. Il-laqgħa saret waqt li fil-Belt Franċiża għaddejja wkoll ġimgħa ta' seduti fil-plenarja. Għadd ta' rapporters tal-Kumitat immexxija miċ-Chairman il-Belġan Johan van Overtveld spjegaw li waħda mill-akbar prijoritajiet tal-Parlament Ewropew il-ġlieda kontra l-bidla fil-klima, fejn qed jissuġġerixxi li jkunu dedikati madwar 25% tal-fondi għal dan is-settur. U għax l-ambjent u importanti għall-Parlament Ewropew qed tkun diskussa wkoll taxxa fuq il-plastik bit-tama li fi ftit snin jitneħħaq għal kollox l-użu ta' dan il-materjal. Tennew li għadna lura iżda bil-mod il-mod naslu. Suġġetti oħrajn li qed jingħataw priorità mill-MPs f'dan il-Kumitat huma l-immigrazzjoni u anke li jissaħħaħ il-mekkaniżmu tas-saltna tad dritt. Spjegaw li dawn huma sfidi li qed jiswew il-flus lill-Unjoni Ewropea u għalhekk issa hu żmien li ninvestu aktar fihom. Fl-aħħar snin il-Parlament Ewropew ħadem bis-saħħa kollha biex is-saltna tad dritt tissaħħa f'pajjiżna. Dan fil-waqt li kritika għal diversi drabi u f'diversi rapporti li l-Gvern Laburista Malti għal mod kif qarraq għal kollox is-saltna tad dritt. Hekk kif irrikonoxxew li l-Istati membri li l-aktar jikkontribwixxu ma tantx jagħtu importanza lil budget Ewropew għax ma jaqbilx lilhom finanzjarjament, appellawlhom li għandhom id-dmir jifhmu li l-budget jgħin fil-ħidma tal-Unjoni Ewropea, partikolarment f'dawn il-prijoritajiet anke jekk ma rqtux direttament lilhom. Il-membri tal-Kumitat, partikolarment ir-rapporter Portugiż José Manuel Fernandes, kellhom kliem qiebes fil-konfront tar-Renju Unit hekk kif issa m'għadux membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. U kummenta li l-budget li ġej mistenni jkun wieħed relattivament żgħir anke minħabba li dak iż-żmien il-Prim Ministru Ingliż David Cameron kien talab li jiġri hekk. Iżda issa fejn huma r-Renju Unit u David Cameron staqsa. Iżda b'dan il-budget żgħir il-Parlament Ewropew qed jibqa' jipproponi dak kollu possibbli għal ġid taċ-ċittadini Ewropej, b'importanza partikolari wkoll għall-investiment. U għalkemm għall-Parlament Ewropew l-investiment hu importanti, sfortunatament iċ-ċittadini ma jafux kemm tingħata importanza lil dan is-settur. Fil-laqgħa tal-Kunsill Ewropew li se tibda fl-20 ta' Frar, il-mexxejja Ewropej mistennija jiddiskutu dawn il-prijoritajiet u oħrajn li qed ikunu ppreżentati minn dan il-Kumitat. Iżda biex dawn jidħlu fis-seħħ ikun hemm bżonn qbil bejn l-Istati membri kollha dwar il-proposti kollha. Il-membri tal-Kumitat dwar il-budgets awguraw li f'din il-laqgħa il-mexxejja Ewropej jaslu imqara l-qbil parzjali għalkemm it-tama hi li eventwalment il-koll naslu għal ftehim konkrett.